Il-Ministeru tas-Saħħa għaddej b'diversi kampanji fl-iskejjel biex jaraf lill-istudenti dwar l-opportunitajiet li jeżistu għal dawk li jażlu li jkomplu jistudjaw is-suġġetti ta' xjenza. Dan bħala parti minn ħidma aktar holistika biex aktar nies f'Malta jażlu karriera fis-settur tas-saħħa. Ħidma li fl-aħħar snin ħallit ir-riżultati, kif skont ċifri maħruġa mill-Laqda Dinjija tas-Saħħa fl-aħħar jiem, jirriżulta li fl-2020 Malta kienet it-tieni l-aktar pajjiż fl-Ewropa li fih iggradwaw tobba ġodda. Fil-fatt, minn dawn iċ-ċifri jirriżulta li fis-sena tal-pandemija f'Malta gradwaw 32 tabib għal kull 100,000 ruħ. L-istess statistika turi wkoll li Malta kellha tieni l-akbar numru ta' spiżjara, b'14 spiżjar għal kull 100,000 resident. Maureen Mahoney, direttur ġenerali fiħdan il-Ministeru tas-Saħħa, spjegat il-ħidma li ssir biex aktar nies jitħajru jażlu karriera fil-qasam tal-mediċina. Bħalissa qegħdin naħdmu ħafna mal-iskejjel kemm tal-Istat kif ukoll tal-Knisja biex inħajru iżjed studenti jersqu lejn il-professjonijiet li huma relatati mas-saħħa. Qegħdin nidħlu fil-klassijiet anki tal-primarja ta' tfal żgħar, qegħdin norganizzaw numru ta' seminars mal-career guidance teachers biex ikunu f'pożizzjoni aħjar li jagħtu parir lill-istudenti meta jmorru għandhom u qegħdin naħsbu wkoll fuq kampanja biex nagħtu għarfien ġenerali fuq il-professjonijiet relatati mas-saħħa. L-iskop huwa li minn teta żgħira it-tfal ikunu jafu bl-opportunitajiet li jeżistu fis-settur, anki fir-ruoli mhux daqstant komuni. L-iskop tagħna hu li nilħqu l-tfal feta żgħira kemm jista' jkun. Qabel ikunu ddeċidew bażikament x'suġġetti ħajażlu x'professjoni ħajjieħdu għaliex inħossu speċjalment f'ċertu kategoriji ta' impjegati li jaħdmu magħna m'hemmx għarfien biżżejjed. Ġifieri il-professjonijiet l-iktar komuni su kulħadd jaf bihom, però għandna ħafna professjonijiet oħra illi aħna għandna bżonn biex insostnu s-servizz tagħna.